Eja nifmu l-imrejati qed jiżdiedu eja naraw x'bidla hemm fil-mentalità tal-kriminal. Sosna dan ix-Shadow Minister Derin Karabot waqt dibattitu mal-Ministru Byron Camilleri fuq ix-xandir tal-Istat it-tnejn filgħaxija fejn ġiet diskussa il-kriminalità f'pajjiżna. Fl-ħar rapport brabta mal-kriminalità f'pajjiżna ħareġ li r-rat ta' kriminalità naqset madanakollu ix-Shadow Minister Derin Karabot insista illi fatwalment ir-rapport innifsu qiegħed jindika illi r-reati ta' natura vjolenti sfortunatament qed jiżdiedu bil-Ministru jmeri l-iswed fuq l-abjad. Ma naqbilx miegħu meta qal saru iktar violent crimes le ma sarux iktar violenti. Ħanaqra bl-Ingliż, okay? Ħalli tifhem fejn hemm l-iżbalja tinsemmi. Mela. Ħadd naqra minn paġna 11 fuq violent crimes. Such were reduced to 344 cases in 2024, decreasing in 2025 to 383 cases. Ma jistax ikun decreases minn 344 għal 383, imma increases. Għalhekk l-ewwel semmejt dan l-iżbal. Issa, fil-kelma użata. Però jiena l-ewwel qed nagħmel l-argument ma qatx nidħol ir-rapport stess il-Ministru qal mhux vera li l-vjolenza kibret u rrefera l-omiċidji. Hawnhekk hawn ir-rapport stess jgħid li l-vjolenza, reati ta' vjolenza żdiedu. Fil-waqt li Derin Karabot insista sabiex il-politiċi u daw kollha li għandhom għal-qalbhom l-interess tal-pajjiż ma jeqfux sempliċement mal-headlines iżda jiflu sewx qiegħed jgħid dan ir-rapport. Fost oħrajn, illi fl-aħħar 10 snin ir-reati li seħħu fil-magħluq ċewwe mhux fi triq żdiedu b'aktar minn nofs għal rata ta' 34% li ma' ċifra turi bidla fl-atteġġament tal-kriminal. Karabot lissen kif l-offiżi ta' natura sesswali żdiedu hekk ukoll ser illi fih tintuża arma waqt illi it-traffikar ta' droga żdied għal aktar minn 110%. Ix-Shadow Minister sellem u faħħar il-ħidma tal-Pulizija li jaħdmu lejl u nar sabiex jissalvagwardjaw is-sigurtà taċ-ċittadini Maltin u Awċin fil-waqt illi preċiża jsemmi wkoll il-ħidma ta' diversi għaqdiet illi għajnu lil numru kbir ta' persuni illi jaqgħu għal vizzji fostom id-droga. Derin Karabot semma kif fost oħrajn il-Caritas jgħidulek kif l-użu ta' droga żdied u li fil-waqt li l-qbid ta' traffikar żdied ukoll, hekk ukoll sfortunatament il-konsum. Għalhekk huwa insista li minkejja dan il-problema ta' droga xorta waħda qed tiżdied u mhux tonqos. Ix-Shadow Minister Derin Karabot insista sabiex ma neqfux biss man-numri iżda ħeġġeġ sabiex il-politiċi flimkien mal-esperti jidħlu fid-dettall ta' x'inhuma r-realtajiet hemm barra lil hinn mill-headlines u l-billboards.